Telefonat iżjed tard. Tard iva. U ser nisimgħu vuċi issa ta' kantanta verament żagħżugħan kemm huwa wkoll aktar tard promettenti AD. U l-ewwel kanzunetta li ser tkant għandna If I Were You. Just listen to your conscience. Proset, Eidi. Proset. Sabiħan ħafna l-kanzunetta u koll, If I Were You. U biex qatma naqtaw qalbna l-messaġġ, veru? Ekku, infatti hija the self-boosting song ngħidilha jiena. Inti ktibtox hekk? Eżatt, kont għaddejjem imm-mument daqsxejn taf kif taq teħta qalb, però ma ktibtix għalija biss, dejjem nieħu konsiderazzjoni in-nies jew li jkunu spiċċaw minn xi relazzjoni li vera investew fiha, jew pereżempju għamlu xi audition u marnexxew xi interview tax-xogħol. Eżatt, diżappunt ukollha tal-ħajja ġenerali. Mbagħad ovvjament qed ngħidilhom isma' l-ħajja hija logħba jew tiġi kvjova, trid tipprova u ma taqtax qalbek. U taħsibha darbtej. Eżatt. Importanti. Anzi, titgħallem tozza 10 qabel ma tgħidx xi ħaġa. Imma tantx. Matantx nozza. Tliet insertajna tlieta. Ma tantx noddhom, però darba pruvajta u tiswa tajjeb. Tiswa, tiswa.
daqba derendent u iġe. Jiddispjaċi li tkun tkellim. Issa għandek ġlieda, skużi. Appunto, għandek ġlieda tag of war, xi tittajbija. Iva, dik kienet song ppjanata b'mod differenti, għax dem nixtieq li nkun xi ħaġa differenti mill-kantanti fejn soltu femminili dejjem imma qadru lill-irġiel għax ma jħobbuhomx u hekk. Did-darba kienet il-mara li kienet tagħti bissieq lir-raġel, imma mbagħad ir-raġel ma rridux lura once li din ammettit li żbaljat miegħu. Ġifieri eżatt ma ċċettaħħiex lura. Ġifieri qgħod attenta lu qed tgħidlek. Qgħod attenta kif tispa. Ma tiżbaljax. Fidejk ejdi nawguraw. Nirringrazzjak, tagħu voi.